Fl-ħarjiem ħarġet l-aħbar li l-linja nazzjonali tal-ajru l-Air Malta tinsab lura fiż-żona l-ħamra fejn jidħlu l-finanzi, sena biss wara li tħabbar suppost profit tal-kumpanija li tant ftaħar bih il-Gvern u l-Ministru Konrad Mizzi. Skont sors internazzjonali li janalizza l-industrija tal-avjazzjoni, il-mossa tal-Gvern li bla pjan idaħħar roto ġodda kellu impatt finanzjarju negattiv fuq il-linja nazzjonali tal-ajru. Iżda faċċjat mill-mistoqsijiet ta' Net News ftit tal-jemilu Konrad Mizzi prova jiskredita u jiċħad dan ir-rapport. Jidher li l-Air Malta reġgħet qiegħda bid-dejn ġifieri qegħdin fiż-żona l-ħamra. Ġifieri inti qed kitteb dan ir-rapport? Nassigurak li l-audit accounts għadhom laqas huma finalizzati u laqas audited, però huwa ċar li l-Air Malta se terġa' tieni sena konsekutiva tagħmel. Ġifieri qed tgiddeb dan ir-rapport li ħarġu ċ-ċentru tal-avjazzjoni. M'hemmx accounts, ġifieri m'hemmx tgiddeb. L-istess fl-aħħar ħinijiet meta provajna nerġgħu nistaqsu l-Ministru Mizzi li din id-darba biddel xi ftit il-verżjoni tiegħu. Jiġifieri r-rapport tal-kapa huwa ħażin. Ma naħsibx il-kapa qalet hekk. Sabiex jitnaqqas it-telf qed ikun issuġġeriet li l-Air Malta twaqqaf l-espansjoni u żżid il-frekwenzi minn flok ma tinvesti f'aktar destinazzjonijiet ġodda, rotot li l-kumpanija żgur mhix tiflaħ għalihom. Iżda mhux talli għamlet bil-kontra talli l-Air Malta qed iżżid ir-rotot meta m'għandix biżżejjed ajruplani u kawża ta' dan qed ikollha tonfoq eluf kbar f'kieri ta' ajruplani minn kumpaniji oħra.